L-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna għadda l-messaġġ tiegħu għal dan il-Milied mal-poplu Malti Għawdxi fejn appella l-empatija u l-Ħlewwa fil-kliem li Nużaw Bejnietna. Huwa fakkar l-okkażjoni li niċċelebraw kull sena f'dan il-jum dik ta' twelid ta' Alla li sar bniedem u dan niftakruh kull darba li nkunu qegħdin inżejnu d-djar u l-pjazez tagħna. Hawn huwa ftakar fil-persuni li ġieli jsibu ruhom fost l-aktar emarġinati fis-soċjetà. Nixtieq insellem in-nies li forsi ma tantx naħsbu fuqhom, dawk li qegħdin fil-Faċilità korrettiva ta' Kordin, dawk li qegħdin fl-isptarijiet f'istituzzjonijiet oħra, l-anzjani tagħna f'tant djar fejn isibu għoża iva, imma jista' jkun li jħossuhom ftit weħidhom dawn il-ġranet. Tajjeb niftakru f'dawk li forsi waqgħu f'xi vizzju, qed jippruvaw isibu l-hena tagħhom b'xi ħaġa li minflok tibnihom tkissirhom. L-Arċisqof saħaq li rridu nieħdu ssieb l-ambjent fejn ngħixu u silet l-oriġini tal-kelma Malta li ġejja mill-Feniċju bil-kelma Malet li tfisser port kenni. L-Arċisqof semma wkoll l-assel li tur l-istorja ta' pajjiżna dan bqajna magħrufin tant għalih minħabba li hu bnin ħafna. Hawn semma l-importanza tal-Ħlewwa li Nużaw Bejnietna, fakkar fil-bżonn li wieħed jieħu ħsieb tal-kliem li jgħid, hekk kif dawn jistgħu jservu ta' weġa' għal min ikunu indirizzati, speċjalment f'dan iż-żmien fejn nużaw il-midja soċjali fejn il-kelma tista' tweġġa' aktar nies. Huwa għalaq billi jirringrazzja lill-poplu Malti Għawdxi għall-kultura ta' Ħlewwa li tant iħadnu kif ukoll appella sabiex inkunu aktar ta' kenn għal xulxin. Jalla dan il-milied aħna jkollna il-qalb tagħna miftuħa biex nilqgħu il-xulxin u għal xulxin it-tislima ħelwa tal-milied tkun ukoll impenn biex nużaw kliem ħelu sabiħ għal xulxin.